Fl-ewwel ġimgħa ta' Jannar, in-nies li daħlu l-isptar Mater Dei u kellhom bżonn jibqgħu hemm mal-kura laħqu livelli ogħla minn dawk irreġistrati ftit xhur qabel. Filwaqt li fl-ewwel ġimgħa ta' Novembru kien hemm madwar 570 persuna li ġew bżonn sodda fl-isptar, fil-bidu ta' Jannar dawn żdiedu b'aktar minn 200 każ. Dr. Manuel Fenek, speċjalista fit-taqsima tal-Mart Infettiv, spjega ma' TVM News kif din iż-żieda qed tpoġġi pressjoni qawwija fuq is-servizzi tas-saħħa. Persuna li tidħol ma tiflaħx id-dum ftit biex tfiq, u għalhekk il-kapaċità tal-isptar bħalissa hija sal-limitu. Insibuha diffiċli biex ovvjament inkampaw għax aħna f'pajjiż xkejken u m'għandniex isptarijiet oħrajn fejn pazjenti jistgħu jidħlu. Madwar 20% ta' dawn il-każijiet huma marbuta direttament mal-influwenza. L-influwenza se tikkawża minn riħ ħafif sa pneumonija, jiġifieri infezzjoni serja fil-pulmun li tikkawża tuħ ta' nifs, sola, ħafna deni. Ovvjament dik is-sitwazzjoni meta xatt għandu ħafna deni qed jaqta' n-nifs, importanti li jgħid it-tabib tiegħu jieħu deċiżjoni skont is-sejbiet li jsib meta jeżamina l-pazjent jekk għandux bżonn imur l-isptar jew le. Dr. Fenek spjega li din is-sena qed jiċċirkola tip ġdid ta' virus tal-influenza li skont l-esperti huwa kopert mit-tilqima tal-influenza. Madankollu minkejja dan ir-rati tat-tilqim jibqgħu baxxi ħafna. Fil-fatt it-tabib spjega kif biex l-anzjani jkunu protetti b'mod effettiv, ir-rata ta' tilqim fosthom għandha tkun ta' madwar 70%. Din is-sena iżda hija biss ta' madwar 10%. Aktar inkwetanti ir-rata fost iż-żgħażagħ hija ta' madwar 1% minkejja li huma meqjusa kruċjali biex jipproteġu lill-anzjani u lil persuni vulnerabbli oħrajn. Dawn ir-rati ovvjament jirriflettu li n-nies ma jarawix importanti, mentri speċjalment iż-żgħażagħ u nies b'saħħithom huwa kruċjali li jieħdu t-tilqima biex jipproteġu l-anzjani tagħhom u n-nies fil-familja tagħhom li huma vulnerabbli li l-influenza kapaċi titfaħħom l-isptar jew saħansitra tipporikolalhom ħajjithom. Dr. Fenek fakkar li dak li tallimna fil-pandemija tal-COVID jibqa' rilevanti għaliex l-influenza tittieħed bl-istess mod. L-appell jibqa' wieħed ċar, aktar prevenzjoni, aktar tilqim u aktar responsabilità biex jitnaqqas il-piż minn fuq l-isptar u jiġu protetti dawk l-aktar vulnerabbli.